Ċab. Thank you. Let's go. Dajm xie trikka ċabċipa jew? Le, biex tistinkjaw. Le għalek ma tkun bċertu naħseb. ċabċab tajbi zejjeta. Taqna melawx. Nilqakom għal dan l-ewwel episodju ta' Aħseb u Ara. Hekk dawn il-podcast ħankunu qed nagħmluhom tul numru ta' ġimgħat u ħankunu qed niddialogaw flimkien jiena Marka Kija mill-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi u ħajkun hemm jien ukoll Emma Lanzon minn MCYN. Illum bħala mistiedna għandna lil Ben u lil Daniel. Hello, jiena Ben, delegat tal-Arċis of Żgħażagħ u mmexxi ovvjament l-MCYN, Malta Catholic Youth Network. U jiena Daniel u mmexxi l-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi. Qabel ma nidħlu fid-diskussjoni, forsi tajjeb nippreżentaw ftit ukoll l-entitajiet. Dan huwa proġett, dan huwa programm podcast li qed nitellgħu flimkien bħala Kummissjoni Ġustizzja u Paċi u bħala MCYN. Allura forsi tgħidulna fil-qosor x'tagħmlu bħala entitajiet. Il-Malta Catholic Youth Network huwa l-uffiċċju fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta li jieħu ħsieb isu ir-relations maż-żgħażagħ u l-gruppi taż-żgħażagħ fid-djoċesi. Isu l-idea tagħna hija li ngħinu liż-żgħażagħ jikkollaboraw flimkien, li jinħoloq network bej il-gruppi differenti, niskopru isu metodi ta' pastorali mhux normali fis-sens mhux il-grupp tradizzjonali ma nippruvaw u ngħinu ovvjament li l-żgħażagħ isu jafu minnu dan Ġesu. Faċli? Xejn. Ma dak u lejm tagħna, isma' dan Ġesu lilna bidlilna ħajjitna u nixtiequ l-iktar żgħażagħ jkunu jafu din l-istess storja. U aħna l-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi l-istess fih dan id-djoċesi nippruvaw nippromovu t-tagħlim soċjali tal-Knisja li ħafna drabi huwa deskritt bħala t-teżor moħbi tal-Knisja u għaliex ovvjament hemm ħafna erf li nġabartu l-sekli, però l-isfortunatament ħafna drabi jibqa' moħbi għaliex fit-tħaddin tal-reliġjon tagħna aħna ħafna drabi iktar nifukaw fuq liturġija, katekeżi u ninsew li l-reliġjon tagħna għandha tispirana wkoll fil-ħajja ta' kuljum fil-mod kif inġibu ruħna fis-soċjetà flimkien, anke ma' nies li ma jemnux. Fil-fatt qisu dak kienet waħda minn raġunijiet li żvolġa dal-proġett li għax qisu Ġustizzja u Paċi inħalluh naqa' to decide ma nitkellmux dwaru and this brings it a bit more into the limelight anke bħala tagħlim soċjali se nitlu aktar kif wasalna hekk. Kif wasalna li dal proġett? Naħseb xi issa 2021 nikkollaboraw bħala entitajiet. U l-ewwel ħaġa li għamilna kienet mhux l-ewwel ħaġa wara ħafna diskussjonijiet. L-ewwel proġett li sar kien riċerka bl-isem Youth Engagement Study. Fil-fatt ikkollaborajna ma' Discern li hija l-arm tar-riċerka fih dan il-Knisja u fassalna dan l-istudju flimkien biex nisimgħu ftit iktar iż-żgħażagħ x'jaħsbu x'inhu dak li għandhom għall-qalbhom. Eżatt, li huwa tajjeb li flimkien nibdew mhux minn dak li naħsbu aħna li hemm barra, imma mill-konkret, mill-istudju li kommissjonajna f'dal-każ. Li nisimgħu Knisja. Nisimgħu, nkunu persuni nisimgħu naraw ir-realtà. Eżatt, ir-realtà kif inhi on the ground. Kien hemm xi sorpriżi hekk f'dal-istudju bejn dak li kontu qed tistennew jisu bħala entità issa li taħdem maż-żgħażagħ qed ngħidlek bejn dak li kont qed tistenna dak forsi li kien hemm f'moħħok u dak li ħareġ mill-istudju. Mhux daqshekk, għax inti ovvjament aħna nitkellmu ħafna żgħażagħ u juruk li jisu dak l-engagement li jkollhom mas-soċjetà, mal-politika, mal-għaqdiet jidher li huwa batut b'diversi raġunijiet li jidħol fihom l-istudju. Allura hemmhekk għandna point of contact fejn nistgħu naħdmu ħafna. U mhux biss naħdmu fl-istrutturi tradizzjonali tal-Knisja, imma kif kienet jgħid Daniel, it-tagħlim soċjali tal-Knisja jgħinna nikkollaboraw u ngħixu f'soċjetà plurali li qegħdin fiha. Isu r-riżultat ta' wieħed mill-konsegwenzi ta' din riċerka kienet fil-fatt li kif semmejt l-ewwel li nitlu sew fit-tagħlim tas-soċjetà Knisja biex naraw kif nistgħu ngħinu liż-żgħażagħ jipparteċipaw aktar fis-soċjetà
Mhux għax m'hemmx parteċipazzjoni fir-realtà, imma kif il-Knisja kif tista' ddawwal u tifforma dak li diġà hemm. Isu fuq dak il-livell li kont qed naħseb waqt titkellmu wkoll Ben u Daniel l-isem aħseb wara u hekk raġuni li l-ewwel mhux biss il-ħsieb li jgħod imma wkoll dak li hemm qudiemna, ġifieri anke fil-proċess tal-proġett bdejna billi naraw fir-realtà x'hemm u issa qed nitlu aktar fi ħsieb mhux biex nifqu għall-ħsieb ovvjament, imma biex imbagħad nerġgħu noħorġu u nagħmlu. Dal-proġett qisu għandna bħala podcast għandna 8 episodes u ħajkunu maqsumin fit-tnejn qisu fir-realtà avolli mhux 4 in order imma 4 minnhom qisu nitlu aktar fit-teorija kważi mhux fis-sħab fir-realtà ta' ġifieri vera provajna li nibqgħu on the ground imma bejnhom aktar tal-lum per eżempju tradizzjoni għandna nitkellmu fuq il-prinċipji ta' tagħlim soċjali u għandna 4 oħra li huma aktar focus fuq it-temi li ħarġu wkoll mir-riċerka li huma importanti għaż-żgħażagħ. Fosthom għandna l-ambjent li fir-riċerka sa fejn fien it-rated number 2 as the most important. L-ewwel waħda kienet is-saħħa ovvjament fi żmien il-COVID. Ir-riċerka saret fi żmien il-pandemija qawwija tal-pandemija ġifieri it's expected li l-ewwel waħda tkun is-saħħa, l-ambjent, ix-xogħol, ħanitkellmu fuq l-ekonomija u l-familja. Naħseb ħaġa importanti wkoll fuq dal-podcast hu li avvala ridna jkun hemm element ta' formazzjoni ma jkunx just format ġifieri mhux biss aħna nitkellmu. Ġifieri il-podcast ħajkunu mhux biss mod aħna kif ninformaw, ma rridux li jkunu lectures, ġifieri anke l-ambjent li ħloqna provajna nagħmluh informali kemm jista' jkun u ta' dialogu, ġifieri biex nitkellmu fuq dawn it-temi ftit ġenerali u mbagħad 4 minnhom ftit partikolari, speċjalment oqsma li interessaw iż-żgħażagħ li huma concern ta' żgħażagħ u fejn iż-żgħażagħ isibu diffikultajiet u challenges forsi iktar minn kategoriji oħra ta' nies, etajiet oħra ta' nies. Ħan istidnu aħna numru ta' żgħażagħ biex nitkellmu dwarhom fuq dawn l-issues, fuq kif edna it-tagħlim soċjali tal-Knisja jgħinhomx, jarawx relevanti, jarawx irrelevanti, diskussjoni ħadd tkun kemm jista' jkun miftuħa u f'ambjent ta' sinċerità. Fl-istess ħin aħna nippreparaw aħna naħsbu fuq dan il-podcast, dawn l-episodi, xi ħaġa li laqtitna aħna hija li dialogu Malta in ġenerali, mhux biss fil-Knisja, imma in ġenerali, fuq dawn it-temi u t-temi l-oħrajn kollha li huma fil-fatt importanti għas-soċjetà, id-dialogu huwa diffiċli. Jekk mhux impossibbli f'ċertu ċirkostanzi. Fis-sens aħna nemmnu li qatt mhuwa impossibbli, imma fir-realtà ftit. Prattika nsibu qisu diffiċli ħafna. U ftit insibu eżempji ta' dialogu. Ibda mill-iskola fejn ċertu tip ta' tagħlim huwa kważi jeskludi id-dialogu u anki meta nikbru. Allura xtaqna nibdew dan l-ewwel episodju billi niddiskutu propju dan. Għandna problema ta' dialogu, x'nistgħu nagħmlu biex nitkellmu iktar ma' xulxin u nitalmu ma' xulxin, biex nimxu ma' xulxin, biex ngħinu li s-soċjetà tkun soċjetà fejn nistgħu nitkellmu mingħajr ma ngħajtu ma' xulxin, mingħajr ma nkissru xulxin, u kif forsi jista' t-tagħlim soċjali tal-Knisja jgħinna wkoll f'dan il-qasam li huwa in a way l-entry point. Jekk ma nafux niddialogaw, kull tema li ħanqajmu ħajkun għal xejn jekk m'għandniex din l-għodda. Ma nafx taħsbu intom fuq. Ovvjament, meta nitkellmu fuq dialogu qed nitkellmu l-iktar fuq dialogu bejn nies li ma jaqblux. Għax ovvjament faċli li ikun hemm dialogu bejn nies li għandhom l-istess opinjoni. Li xi ftit jew aħna llum ġifieri, però anki insomma mhux fuq kollox. Eżatt. Dil-konverzazzjoni bdiet għaliex waqt li kont nippjanaw u spiċċajna naraw dil. Ekku, ovvjament ħajkun hemm ukoll affarijiet li fuqhom ma taqbilx, anke fi grupp fejn kulħadd huwa għandu l-istess interessi
U tajjeb li aħna nkunu kapaċi naffrontaw daw il-momenti fejn niġu f'moment fejn jiena ma naqbilx miegħek. U dak il-moment ma jfarrakniex, ma jfarrakx ir-relazzjoni tagħna. Ma jfarrakniex u ħafna drabi, meta naħseb anke fil-ħajja personali tiegħi ta' kif naffrontaw il-konflitt, għax meta nitkellmu fuq dialogu hemm konflitt mhux il-forzi ġlied ta' x'nagħmlu aħna meta ma naqbilx miegħek. Jew ħanattakkak ħafna drabi, jew ħanaħarbek biex nevita li jkun hemm Fight or flight. fight or flight. Ġifieri biex nevita li jkun hemm f'xi forma dak jew ħanattakkak u nkissrek, ovvjament inti ħadd irreaġixxi probabbilment ħadd prova tkisser lili, jew nkella biex nevitaw din il-paċi isu artifiċjali ta' inti noqgħod fiż-żona tiegħek, jiena noqgħod fit-tiegħi u għandna l-paċi li ma naħsibx li hija l-paċi vera. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li iddiskutejna kienet din it-tieni tip ta' paċi li jien ma naqbilx miegħek ma inti joqgħod fil-ċirku tiegħek jien f'tiegħi imma aktar ma nagħmluha dik aktar nitbedu minn xulxin u inqas hemm opportunità li at some point jiena int naqblu. Ekku, inkomplu ninfirdu f'dawk li l-echo chambers, l-famużi echo chambers, li għax ovvjament meta mbagħad nibdew kulħadd jaħrab minn xulxin, naħarbu lejn fejn ħossuna aktar safe. Mentri li aħna qed ngħidu llum huwa isma' f'kull soċjetà, f'kull komunità hemm punti li fuqhom ma naqblux. Imma biex nibnu l-komunità tagħna, biex is-komunità tagħna tissaħħaħ, irridu bil-fors naffrontaw daw il-punti u hemm prinċipji bażiċi li ħajjejnuna fosthom it-tfittxija tal-verità. Jiġifieri dejjem ninsistu anke aħna bħala Kummissjoni ħriġna dokument jħadd propju fuq dan, jiġifieri illi ovvjament għal dialogu veru l-ewwel ħaġa li rridu nfittxu hija l-verità. U dana mhux għax jiena rajtek u hekk u ninsisti hekk. Ġifieri. U nemmnu li l-verità, jista' jkollna opinjoni differenti, ma fuq by and large il-verità teżisti. Għax waħda mill-problemi tas-soċjetà tagħna nisimgħu fuq il-post-truth society li qegħdin dis-soċjetà fejn qisu l-verità hija l-verità tiegħek, u mbagħad jien għandi l-verità tiegħi, Ben għandu l-verità tiegħu u dan jien għandu l-verità tiegħu. Kulħadd jgħix. U kollha veri. U kollha veri u kollha għandhom l-istess valur. Ovvjament, nitilqu mill-punt ta' tluq huwa ta' rispett. Jiġifieri dak irridu dejjem eżatt, dak huwa valur bażiku li dejjem ikun hemm. Fl-istess ħin, jekk aħna ma naqblux li hemm xi verità, fil-fatt nistgħu ma nibdewx nitkellmu għax nirrepeti jekk inti għandek il-verità tiegħi inti u għandhom kollha l-istess valur. Għalfejn ħan niddialoga jiena. Għana naqra rewind. Meta konna qegħdin nitkellmu qisu biex ndaħħal naqa' keywords ta' to be honest, meta konna qegħdin nitkellmu fuq insemmejt li keywords għad-distak bejn niesek li nqataw fid-dinja ta' din dinja tiegħu u inti dinja tiegħek, tkellmu fuq il-polarizzazzjoni. Kif taħsbu li wasalna f'dir-realtà, ġifieri Mark inti semmejt il-post. U x'inhi polarizzazzjoni? U x'inhi wkoll, sorry. M'għandix taqsam mal-polar bears, pereżempju. Nibdew mill-definitions. Imma inti semmejtek il-post-truth society, kind of kif wasalna hekk? U x'inhi, ġifieri x'inhi tħanna fiha, imma kif wasalna hekk? Jien naħseb fir-realtà ftit tidħol fiha, inti ħadd ma jiddeċiedi li ikun oppost ta' ħadd ieħor hekk mill-lum għal-għada, ġifieri inti tikber fiha ftit, ġifieri tibda dejjek dik il-ħaġa, dejjek oħra, tinduna li l-views mhumiex jaqblu u ftit tibda tirtira. Issib nies li huma aktar like-minded li jaħsbu bħalek, tidħol f'dawk l-echo chambers, tibqa' tisma' l-isteda, fl-aħħar mill-aħħar inti tant isseparajtu bil-fors tispiċċa fuq pożizzjonijiet opposti. U hija normali sa ċertu punt. Inti tfittex ovvjament nies li jaħsbuha bħalek li għandhom l-istess interessi, ġifieri fiha nfisha mhix xi ħaġa ħażina, negattiva. Il-problema Ekku, meta dan jispiċċa f'konflitt. Eżatt. U meta nisseparaw tant, ġifieri polar opposites, nisseparaw tant li ma nisimgħux il xulxin. U nibdew nħolqu ambjent fil-komunitajiet tagħna, fis-soċjetà tagħna li ma nistgħux inkunu flimkien. Nibdew pjuttost intelaw ħitan anzi li kważi biex
żgur ma nersqux lejn xulxin. Isu l-biża li nisimgħu dak ħadd ieħor x'għandu xi jgħid, tant rridu ninsistu fuq din il-polarizzazzjoni. U din ċaġa li nsibuha f'kollox, jiġifieri anke jekk tħares lejn is-soċjetà tagħna nsibuha fil-politika, nsibuha fuq il-każini tal-banda, jekk tara f'kull raħal, nsibuha fil-futbol. Jiġifieri nsibuha fil-gruppi tas-seżaħ ukoll ta' ġieli, ġifieri ma rridux ngħidu. Jiġifieri hija xi ħaġa li tinsab kull imkien. Fiha nnifisha forsi tibda bħala xi ħaġa innokwa mingħajr imma ovvjament wieħed irid joqgħod attent illi ma nħalluhiex tifridna. Jiġifieri naħseb jiena dak l-iktar li rridu naraw illi meta aħna ma nħarsux lejn il-persuni li ma jaqblux magħna bħala persuni li għandhom valur u li wieħed jista' jisma' x'għandhom xi jgħidu, hemmhekk tibda tkun problema. Ġifieri naħseb jiena. U jien kultant ngħid meta ninġibdu tant il-bot, ninsew li il-persuni l-oħra tan-naħa opposta jistgħu xorta jkollhom affarijiet li jistgħu ikabru lili, ikabru l-grupp li nappartjeni lilu, il-tip ta' ħsieb. Kultant naħsbu li aħna għandna l-verità sħiħa kompluta, m'għandniex u jista' jkun għandna parti kbira f'ħaġa ma naħseb kompluta qatt ma nistgħu nsibuha fil-ħsibijiet tagħna tal-bniedem biex ngħidu hekk, jiġifieri ta' kif ngħix bil-forsi il-mwettu jekk nagħmel tazza hekk bil-forsi hekk tajba biss jew tkun f'mod ieħor. Fil-fatt qabelet li. Affarijiet sempliċi qed ngħidu ġifieri biex naħseb minn hemm irridu nibdew. Ekku, ġifieri naħseb isu kondizzjoni biex ikun dialogu ta' vera ili naċċettaw li hemm verità għax inkella. Imma fl-istess ħin kif qed tgħid inti li jkollna l-umiltà u naħseb dija keyword oħra li aħna jekk irridu nitkellmu ma' xulxin u ma nkissrux xulxin irridu nkunu umli. Li tfisser li jiena naċċetta li l-verità teżisti imma Ġesu Kristu l-verità biex niftehmu mhux markakija ġifieri. Ħadd m'għandu l-monopolju fuq il-verità. Ġifieri naħseb dik hija attitudni bażika. Ekku, u wieħed ukoll irid jippoġġi fuq il-mejda li jiena ġej minn background partikolari, jiena twilit f'post fraħal taħt ċertu kondizzjonijiet ekonomiċi, soċjali, li jista' jkun ieħor ġej kompletament minn pajjiż differenti, jew mhux bil-fors pajjiż, jista' jkun ġej fl-istess raħal miegħi, imma s-sitwazzjoni fid-dar hija kompletament differenti. Il-ħbiberijiet tagħna huma kompletament differenti u forsi anke l-hobbies differenti li ġeluna nħarsu lejn perspettivi fuq ċertu affarijiet b'mod differenti. Jiena kif nifhem ma rridx nitfa' kunċett astrat iżejjed, imma kif nifhem il-ħbiberija. Jiena nifhem eżempju li jiena niċċajta goff miegħek, jiena ħabib, imma liħor jgħidlek li l-ħbiberija sinċira li npoġġi bil-qiegħda ndiskutu affarijiet serji. Qed nuża xejn eżempju. Effettwa kollox, jiġifieri il-background tagħna minn fejn ġejjin, il-familja tagħna, il-post jeffettwa kollox. U nirrepeti issa il-mistoqsija ta' imma kienet kif wasalna saw. Jiġifieri naħseb il-polarizzazzjoni dejjem kienet teżisti għax kif edna il-tendenza tal-bniedem hu li jagħmilha man-nies li huma bħalu b'xi mod u li jaqsmu l-istess ideat. Ma nafx taħsbu fuq l-influenza tal-medja u tas-social media b'mod partikolari fuq, speċjalment fost iż-żgħażagħ fuq il-polarizzazzjoni estrema li qed naraw mhux Malta biss, ġifieri fid-dinja ħanejdu hekk id-dinja Oċċidentali tal-lum. Le huwa fatt magħruf li s-social media żiedet din il-polarizzazzjoni għaliex anki b'mod xjentifiku, ġifieri famużi algorithms illi jaraw inti x'jogħġbok, awtomatikament jimbuttawk iktar fisqaq jisu ġifieri jitfawlek iktar dawk l-affarijiet li jogħġbuk u jnaqsu dawk l-affarijiet li ma jogħġbukx. U allura ovvjament it-teknoloġija f'dan il-qasam qed tgħin biex il-polarizzazzjoni tikber. Ovvjament bħal kull ħaġa oħra hemm it-tajjeb u l-ħażin fiha din il-ħaġa tal-algorithms. Però wieħed mill-punti ħżiena huwa li fejn hemm il-polarizzazzjoni sfortunatament din qed tkompli tiġi iktar enfasizzata.
contrasts with the idea that online you can meet anyone or speak or Potenzjalment huwa be veru. exposed to Imma fil-realtà- all people from all walks of life, opinions, whatever, ages. Li qed jiġri solid ħafna drabi problems. li l-social media tisponina għal nies mad-dinja kollha, jew ħafna drabi jkunu nies li jaqblu magħna. Jiġifieri u fil-fatt anki tinduna illi pereżempju ċertu nies ħafna drabi jissemmu pereżempju right wing, left wing li huma viżjonijiet politiċi differenti, ġifieri ma tinduna li anke f'pajjiżi differenti, pereżempju nies li huma ftit right wing jaħsbu kollha bl-istess mod, mentri qabel forsi ma kienx daqshekk b'dak il-mod. U di mhijiex biss fuq social media fis-sens ta' f'kollox, ġifieri da jekk naraw films, subscription services id-dar, jekk naraw x'kodba ħanixtru. Ġifieri kollox huwa fil-fatt għandna qudiemna xelta illimitata. Ġifieri bħal tal-ħbiberiji. U nibqgħu mmorru għall-istess. Għandna l-potenzjal li nkunu letteralment ħbieb ma' kulħadd. Isek qiegħed ristorant tibqa' torna chicken nuggets bit-chips. Chicken nuggets with chips, issa qabat nil-ġuħ. Next episode. L-ikel irid jidħol ftit. L-ikel irid tidħol dejjem, aħna nħobbu l-kolla kemm aħna nħobbu l-ikel. Imma vera, ġifissa, daw eżempju għax jiena dejjem l-istess norna fil-fatt. Ġifieri u eżempju daqqa ħażina dija. Ma vera, ġifieri u naħsbu li aħna free, li aħna liberi. Fil-fatt aħna we are constantly nudged. We are constantly nudged. Fil-fatt. Sorry. Dak kull punt li rridu nagħmlu għax inti tażel dejjem l-istess. Eżatt. Fih It's not nifsu that. mhux xi ħaġa ħażina, però inti tkun konxju mill-għażliet differenti li. Eżatt. Ta' chicken nuggets, jekk nidu eżempju, isek għandek il-menju ma' chicken nuggets huwa font ikbar. Jew l-ewwel tkollok il-menu tipo burger, chicken nuggets, pizza, pasta, and then the next time it's like chicken nuggets and chicken burger. Until every time it's reducing your choices, Yes, which yes, is yes, yes, yes. again slightly ironic. Jien niftakar l-università kelli lettur. U kien jgħidilna isma' toqgħodux taqraw l-opinjonijiet ta' ħassieba li huma l-istess. Allura fil-librerija dejjem irid ikollok 80% kodba li jogħġbuk li però irid ikollok dawk l-20% li huma diametrically opposed. Diffiċli, Diffiċli. Anke biex Però issibhom. kien jisforzana, anke biex inti tgħin il-knowledge tiegħek u tajt anka biex issib fejn ma taqbilx. Ġifieri mhux bil-fors biex tieħu l-opinjoni ma tajt isma' di vera ma naqbilx ma' għalhekk ħanġib dawn l-argumenti. Ġifieri li tkun taf x'għeddejt il-parti l-oħra tgħinek ukoll tibni l-identità tiegħek. U naħseb dik li punt li rridu nagħmlu wkoll li biex verament tagħmel dialogu trid toħroġ mill-comfort zone tiegħek. Ġifieri mhux se jsir dialogu jekk ma tagħmilx sforz, jekk ġifieri jrid ikun hemm rieda wkoll, mhux ġast xi ħaġa li ħassir b'mod naturali. Ħanamla tal-avukat tax-xitan, imma issa ma naqbilx ma dak li ħanejt imma għalfejn għandi nagħmel Eżatt, tipo ħessille. Eżatt, anki di tal-kodba jiena stess inħobb naqra ħafna ma nirrealizza li ħafna drabi naqra l-affarijiet li ħajkonfermaw li il-ħsibijiet tiegħi li noqgħod non fuq il-flus u kont se ngħid naħli l-ħin naqra xi ħaġa li assolutament ma naqbilx magħha. Imma hemm użajt keyword oħra. Eżatt, hija le, imma qed inkun kif qed l-avukat tax-xitan. Għalfejn għandi nagħmel dan sforz, ma nistax jiena. Jien naħseb li huwa sforz li rridu nagħmluh l-ewwel darba tagħmlu forsi ftit flama, però meta tagħmlu iktar drabi tinduna li l-ħajja tagħna l-koll tieħu iktar kulur. Ġifieri l-ewwel qed aħna qegħdin f'din-dinja biex ngħixu flimkien. Ġifieri u ħafna drabi ma nażlux in-nies li ħaniltaqgħu magħhom, ġifieri alright faċli tażel il-ħbieb u faċli tażel il-familja ma tażilix, imma il-partner li mbagħad taqgħod familja magħha tażilha. Imma ħajkun hemm momenti oħrajn fuq il-post tax-xogħol
okkażjoni differenti fejn inti ma t'dikx għażla, jiġifieri trid taħdem ma' dawn in-nies. Allura tajjeb illi inti tkun ukoll kapaċi li toħroġ mill-comfort zone tiegħek. Għax jekk inti mhux se tagħmel dan il-proċess, se titkisser inti u se titkisser il-ta' madwarek u hemm ċertu dixxiplina magħha fis-sens hemm kważi prezz xi tħallas insejħlu jien. Il-ħin. Ġifieri jiena biex nidħol f'dan dialogu, f'dan l-inkontru ma' ħadd ieħor, irrid nuża l-ħin. U ħafna drabi tibda b'makka niddiskutu, li naqsmu esperjenzi ma' xulxin u tieħu l-ħin, ġifieri biex aħna nibnu soċjetà u ħbiberi u postijiet tax-xogħol komdi biex ngħixu flimkien b'mod tajjeb, hemm bżonn tal-ħin. U l-ħin sirna narmuh aħna ma nix nagħtu każ. Il-ħin flus naraw biss, imma il-ħin meta jsarraf f'relazzjonijiet vera ninsew kemm hu essenzjali, kemm hu importanti li nifqu naħdu kafè flimkien, niddiskutu nisimgħu xulxin. Mhux biss biex nifhek, imma biex insir nafek. Ġifieri ma nibqgħux ġast gruppi opposti, ma aħna nsiru nersqu iktar qrib xulxin. L-ewwel semmejt inti Daniel li l-element ta' titkisser. So jekk ma nagħmlux dal-effort li jiena nħossu barra mill-comfort zone tiegħi biex niltaqa' mal-persuna, ħan nitkisser jien u ta' madwari, x'jiġifieri, in what way? Le, ovvjament, meta ikun hemm din id-dinamika fi grupp jew fuq post tax-xogħol jew ħafna drabi li jiġri jibda jinbena resentment, jibda dak li jkun iktar kważi l-persuna l-oħra tibda ssir monstru kważi, jiġifieri għaliex jiena nibda nibni stampa li mhix reali, li hija bbażata fuq ovvjament dak li huwa li ma naqblux fuqu. U hekk issir il-polarizzazzjoni meta il-diviżjoni ta' bejnietna tibda tiġi eżaġerata. Karikatura. U għalhekk aħna kif nikkumbattu il-polarizzazzjoni billi insiru nafu iktar il-xulxin, jiġifieri għax anke fil-verità jekk tara kif jiġri meta il-polarizzazzjoni tiżdied huwa illi aħna nkunu nafu inqas lil xulxin. Imma meta nsiru nafu iktar lil xulxin lil daw in-nies l-oħrajn, insejħulhom l-oħrajn, li ħafna drabi dawk l-ideat li konna f'moħħna mbagħad naraw li mhumiex mibnija fuq il-verità. They become less strong, I think, as well, the disagreements. Ħanuż eżempju li għaddej bħalissa fuq social media, fuq Facebook, li hemm lokalità partikolari Malta li daw tal-grupp ta' Facebook kulħadd jgħaddi ċajt fuq dal-post u jġibu kważi third world country dal-lokalità li hemm ħafna gangsters u però meta inti tqatta' l-ħin f'dak il-post u ssir taf in-nies, anke ġast toqgħod tgħaddi mit-triq tinduna biżbuħija ta' dan il-post li iwaqqa dik il-karikatura kollha, imma dat ċajt żejjed u kważi nefħu dil-karikatura żejjed jaf dbiet lin-nies miżbuħija li jgħaddu minn dal-postijiet u joħolqu bridges mal-komunitajiet. U anki jekk tara pereżempju l-immigranti niltaqgħu ma' nies aħna ġieli li jgħidulek għax aħna ma rridux immigranti hawnhekk, imma dan ikollhom xi ħadd fil-komunità tagħhom li jgħix ħdejhom, li jaħdem magħhom. Da rajt tamma għax dan nafuh. Allura tinduna li meta tibni relazzjoni ma' xi ħadd, dawk l-affarijiet li jkollna f'moħħna jisu il-ħitan jaqgħu. There's an element, sorry. Ġifieri meta aħna nitkellmu fuq dialogu jew nkella biex nużaw it-terminoloġija anke tal-Im Soċjali tal-Knisja, il-parteċipazzjoni fis-soċjetà f'dan l-istil ta' dialogu. Naħseb prerequisite huwa informed dialogue. U informed kif qed tgħidu intom mhuwiex b'xi ħaġa li qrajt darba jew forsi nofs sentenza, għax ħafna drabi laqas l-artikli jekk xi il-headline biss. Nofs il-headline. U laqas nikklikjaw fuq il-headline. Jekk id-dialogu inverted commas f'dal-każ huwa bbażat fuq stereotypes, fuq preġudizzju, dak mhuwiex dialogu, ovvjament. So
once again, l-ironija li qegħdin f'dinja fejn l-informazzjoni hija hemm barra u informazzjoni ta' kull tip minn kull pajjiż at our fingertips, bażikament. Imma sfortunatament ħafna drabi nieqfu fuq livell superfiċjali ħafna. U dan għandu nerġa' lura jsiwa konsegwenzi, ġifieri hemm konsegwenzi fuq il-persuna, ġifieri kemm aħna rikki, ġifieri jew aħna naraw biss one side of an issue jew nilimitaw ruħna għall-ċirku żgħar tagħna. Jien naħseb hemm konsegwenzi wkoll fuq livell ta' soċjetà, fuq livell anki dinji fil-fatt. Il-Papa jħobb isemmi din il-frażi li dejjem tolqotni, u fil-fatt irrepetiha Malta. Jgħid, our future will either be together or it won't be at all. Li kull darba li nismaħħa di ġeni naħseb, it will either be together or it won't be at all. Ġifieri kważi drammatika din il-frażi, ġifieri qed jgħidilna isma' dan mhux kwestjoni ta' iva jew ħa naħdmu flimkien. That's the only way to go. Jew m'għandniex futur. Ekku. Jien naħseb però hemm il-biża wkoll minn da dialogu għax naħsbu li aħna mela l-unis biex niddialogu ma' xi ħadd qed naqsam l-esperjenza tiegħu hemm skambju tal-persuni. Dak li huwa intimu għalija bħala ħsieb u kif ngħix mal-iskambju tiegħek. Però ħafna drabi f'dik il-vulnerabilità nibbiżaw li ħanitilfu lil nfusna. Mentri fir-realtà narrikkixxu ruħna. Ġifieri u hekk fejn jidħol ta' tal-Papa, ġifieri flimkien ħanikbru jekk ħanqataw maħniex ħajnexxina ngħixu iktar. Għax id-distaktanza jikber li bil-fors ħloq konflitt u konflitti serji sfortunatament. U challenges, ġifieri il-Papa di nirrepeti f'diversi kontesti, imma jisu jirrepetija meta qed titkellem fuq il-challenges li qed naffrontaw bħala umanità. Jiġifieri jekk naħdmu fuq climate change, jekk naħsbu fuq il-gwerer, jekk naħsbu fuq ovvjament għaddejjin mill-pandemija, ġifieri dawn huma kollha affarijiet li l-ebda grupp waħdu ma jista' jittakilja, impossibbli. Ġifieri jew literalment ħanaħdmu flimkien, jew inkella. What do you think keeps us from doing it? Ben semma l-biża. Kultant dik waħda mill-elementi l-kbar naħseb jiena, insecurities, il-biża. Ħanejlek jiena fuq livell personali wkoll. Apparti jisu l-isforz ta' ħin u ta' li tinvesti jisu f'relazzjoni ma' xi ħadd li huwa differenti. Naħseb li tiltaqa' ma' nies li huma differenti tpoġġini f'ċertu insecurity ħanajduha b'dal mod għax jisu f'daqqa waħda dak li inti kont taħseb li huwa żgur u ċar u daqqa waħda tgħid There's a fear of the unknown qisu. Forsi mhux daqshekk ċara din u dik. U jidħol naħseb element ukoll ta' supervja għaliex ħafna drabi imbagħtu biex nammettu li aħna żbaljati wkoll, jiġifieri meta jiena ħaniġi kkonfrontat verità li ma taqbilx ma' dik il-verità li jiena għal ħafna żmien sostnejt. Ovvjament ħatiġi f'punt fej tammetti li kien żball. Issa u ħafna drabi huwa hija xi ħaġa diffiċli biex nammettuha u nsibu kull mod, kull skuża biex indawru biex ma ngħidux isma' jiena kont żbaljat. Naħseb tant ma nkunu rixid naslu hemmhekk li anke restep ta' qabel nibżgħu minnu. Ġifieri mhux naħseb il-biża' mhix I'm scared I'm going to be wrong, but I'm scared I don't know if I'm going to be wrong or right as well. For sense it's nearly this step, literally the unknown of who I'll be in that situation, I think, and what I'll think of myself or my thoughts, and what the other person can bring and change. Jiena naħseb ukoll però hemm qed nidħlu fid-drawwa tagħha li nevitaw id-dialogu minħabba kemm is-soċjetà u l-ħajja qed tiġri. Jiġifieri li aħna mill-università għandi gruppi differenti u ħanitħallat ftit. Però mid-dar għall-università, mid-dar għall-iskola, mid-dar għax-xogħol, mix-xogħol għad-dar ġo kaxxa, ma nitkellem ma' ħadd u ma niltaqa' ma' ħadd. Fejn qabel
nis ikbar minna jiftakru n-nis fit-toroq li jitkellmu jagħmlu affarijiet soċjali. Fuq tal-linja. Fuq tal-linja, fil-pjazzett. Aħna dawk kollha tlifnihom ġifieri anke marru supermarket maċċ għandek ir-relazzjoni li għandek ma' tal-grocer li Jekk tmur is-supermarket. Jekk tmur għax issa tsabba. Jekk issib kaxxiera xem is-self-checkout. Self-checkout. Qed naqtaw ukoll għax qed naġlu ħafna minħabba perks oħra ngħidu tal-ekonomiċi jew taħin. Top is-semmija inti di tal-li ma niltaqgħux in-nies fit-triq. Le, jina dejjem l-istess sib. Per darba kont rajt artiklu li anki biex nieħdu ritratt qabel meta konna nsifru, meta kont żgħir jiena konna mmorru nsifru u biex jieħdulna ritratt fil-familja, issaqsi xi ħadd joħodlok ritratt. Issa daħlet il-kultura tas-selfie. Għal darb'oħra, mhux bl-ebda ġudizzju negattiv fuq is-selfie. U tgħidli dak huwa dialogu, imma dawn ma kollha affarijiet li kienu ġibuna f'kuntatt ma' nies li aħna ma nafux. Laqas ftit tibda tidra. Ħabiba tiegħi pereżempju tirrifjuta li tuża Google Maps. Jekk tkun mitlufa, issaqsi. Għal darb'oħra tgħidli hekk ħansolvu, imma darba minnhom kont magħha. U għal darb'oħra tgħid kien hemm waħda anzjana, saqsejniha fejn tasal, ednila bonġu. U ma kollha daw il-casual interactions li mhux se jbidlu forsi l-ħajja ta' imma iżidu xi ħaġa fil-ħajja tagħna ta' kuljum, ħanejdu hekk. U kollha tintilfuhom għal xi raġuni oħra l-effiċenza għax għandna issa l-app għal kollox u għal affarijiet li għandna bżonn anke dak l-affarijiet li m'għandniex bżonn. U kollha inaqsu dal-casual, dawn ngħidhom casual encounters. Li naħseb hemm xi ħaġa li qed nitilfu għax aħna nitkellmu ħafna fuq dialogu. Jien naħseb tajjeb, ovvjament huwa diskussjoni tal-lum hija fokata fuq hekk, ma fl-aħħar mill-aħħar nitkellmu fuq encounter. Jekk ma ntaqgħux. U forsi jiena nżid encounter with the other, ġifieri dak li mhuwiex bħalna. Li konna dawn l-opportunitajiet li niltaqgħu ma' nies li huma totalment differenti. U nirrepeti jina l-image, kombinazzjoni qabel dan l-episodju, kont qed inkellem il-Ben. Nerġa' ninsisti fuq id-diffikultà tagħha ta' din ħaġa għax we cannot underestimate how actually difficult it is and that it takes a conscious decision. Ġifieri jekk aħna nibqgħu għaddejjin bil-ħajja bl-autopilot, maħniex se niltaqgħu ma' nies differenti, maħniex se niltaqgħu b'daw il-casual encounters. U l-imġija li jiena tnejx fil-bubble tiegħi fl-echo chamber sejħilha li trid. U at some point jiena nagħmel effort biex naqsam il-bridge, biex noħroġ minn din il-fortizza tiegħi, minn din il-kamra tiegħi, whatever. Meta jiena noħroġ fuq il-bridge, inħossni waħdi. Jiġri hemm l-esperjenza ta' waħda ħallejt il-klan tiegħi, ħallejt il-grupp tiegħi, fl-istess ħin m'iniex parti minn grupp ieħor. L-oħrajn ħajarawni b'suspett, u di tiġi fil-Knisja wkoll, anke fil-Knisja, forsi ma semmejniex daqshekk, gruppi li jaħdmu b'ċertu mod, gruppi li huma iktar favur ċertu tip ta' liturġija. Meta noħroġ mill-grupp tiegħi, l-oħrajn ħajarawni b'suspett. Minn fejn tlaqt ħajarawni forsi bħala traditur. U jien nispiċċa fuq il-bridge hemmhekk waħdi. Fejn mort u għalfejn qiegħed hawnhekk. U għalfejn minn timkien. And there can be an experience of not belonging anywhere. And that's Però għalhekk importanti li mhux jien biss nagħmilha imma l-soċjetà kollha tkun miftuħa għaliex ovvjament għalhekk jiġri hekk għaliex jekk aħna persuna waħda biss li tipprova tagħmel din il-persuna ħadd tidher ħafna nies ħajħarsu leha b'suspett. Jiġifieri mentri jekk aħna kollha nippruvaw nifhmu aktar il xulxin, nirrealizzaw fuq kollox ukoll li kull individwu u l-individwu u mhuwiex dak li l-grupp li appartjani fih aħna nassoċjaw miegħu, jiġifieri jiena milux kelli konverzazzjoni ma' xi ħadd u nistqar ġifieri għaliex din il-persuna dejjem rajta ma' grupp ta' nies li jġibu ruħhom mod partikolari. Meta tkellimna,
għajt affaxxinat b'dil persuna kemm fil-verità kienet miftuħa l-idea oħrajn, etc. U għet kieku jiena waqaft ma dik l-image, kieku żgur qatt ma kont niskopri kemm din il-persuna fil-verità hija ħafna iktar minn hekk. U jien naħseb, u daw xorta rridu jibdew minn affarijiet żgħar, ġifieri, inti Mark semmejt qabel saqsi directions minn ma da. Aħna nagħmlu xaġa żgħira fil-miliet, immorru nħabtu l-ġara tagħna u ntuhom ġiex minn spice. Prattikament aħna ma narawhom qatt il-daw in-nies erba' familji hekk, ġieli ma nsibuhomx hemm, ġifieri kien hemm dar partikolari ma sibniha qatt. Hello kif inti, u ntqajna jien nemmen ħafna fuq il-kafe u daqs xi ħaġa xi tnaqqar. Għax hemmhekk ġejna flimkien, tkellimna sirt nafek. Ma sirx naf l-idea tiegħek u l-karikatura li hemm mibnija kif kont tajt Daniel, imma skambju ta' persuna. Ntqajna madwar xi ħaġa li taqqatna, li kellha aħna buħ Mediterran. Tagħmel differenza kbira. Għax punt ta' tluq ta' dan l-inkontru, dil-kultura tal-inkontru hija l-umanità tagħna. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar li mill-ideat komuni u mhux komuni li għandna fejn irdu nintaqgħu fil-komunità fil-umanità tagħna. Issa bħala kultura mediterranja, l-umanità tagħna l-iktar forsi tidher fil-ikel. Mal-ikel. Mal-ikel mal-mejda. U Ġesu l-istess kien jagħmel għax kien Mediterranju bħalna. Jien taffaxxinani wkoll image li uża Papa Franġisku jidhirli f'Kristus Vivit li huwa dokument għaż-żgħażagħ Ġesu ħaj, Kristu ħaj. Fejn jgħid li aħna bħala leaders għaż-żgħażagħ u naħdmu għaż-żgħażagħ, meta niltaqgħu ma' żgħażagħ, irdu nersqu lejhom, isna qed nirfsu fuq l-art holy ground, l-art sagra, u jġib l-image ta' meta Mosè resaq lej il-ħuġġieġa Neħi l-qor, tipo, and with reverence, walk with other person with reverence. Ekk dik hija waħda misu mill-attitudnijiet li rridu nibdew nieħdu meta niltaqgħu mal-oħrajn li jiena ħanidħol vera f'post. Mhux talli neħi l-preġudizzju. Skur, anzi tinżamm umli, tkun iktar umli u tersaq leħ il-persuna l-oħra. U fil-fatt da kollu li qed ngħidu nistgħu norbtuh mal-mod kif Ġesu stess kien jiltaqa' man-nies. Ovvjament Ġesu ma kellux l-algorithms, ma kellux self-checkout, ma kellux il-Google Apps. Kellux stereotipi, imma mhux fis-sens anka 2000 years later we know them kind of. Kien hemm il-gruppi li ma kinux jitkellmu ma' xulxin, naħdmu fis-Samaritani. U anki hu għal-aħħa għaliex kien jiekol man-nisa ta' triq u l-pubblikani, ġifieri anki hu kien vittma ta' dawn il-preġudizzi. Li semmejt int qisu Mark l-ewwel tal-lonely. Ekku li ħareġ. He was that person that everyone was like, who do you belong to? Where are you? Where are you going? He tried to cross the bridge, or be the bridge fil-fatt fil-każ ta' Kristu. And għal-aħħa. Fl-istess ħin Ġesu jgħid, ġifieri dak li kamlu hekk lili, se tippretendu ħajġri komu, ġifieri. U hemm veri episodi ġifieri naħdmu fis-Samaritana, ġifieri ma' ġenb il-bir. U fil-gruppi kollha, ġifieri Ġesu qisu naħseb waħda mid-diffikultajiet jista' jkun kieku kont ngħix fi żmienu l-istess ta' kien ikolli bħala diffikultà, qisu they couldn't place him. Eżatt. Aħna ħafna drabi qisu għandna dak We need to fit the system, you have to fit the system. Mux xinu, ma minu, tal-li, ma min da, ma minu, nejdu, għanna ma dak il-partit, ma dak il-kazin, tal-karnu, inti fizzurri. Ma tal-karnu, ma daħar. So we need to... Impoġġuhom fil-pigeonhole. Pigeonhole, that's to facilitate our life. U l-Ġesu naħseb diffiċli kienet to place him in a kategorija sempliċi. Isu vera edu għanna bżon li sistema u għed nitkellmu fuq li nħorġu kind of mill-babel tagħna. Imma m'hemmx ir-riskju, tipo okay, ħana ċe babel tiegħi, imma dak ifisser li I'm at risk of losing my values, kind of how does that tally? Li nipprova nkun bridge builder
hija kontra li għandi l-eruq sodi, għandi l-prinċipi tiegħi jew le. Li naħseb li rridu nagħmlu distinzjoni bej il-prinċipi u ir-rasib sa ġifieri jekk jiena nemmen xi ħaġa imma fid-dialogu mal-oħrajn nirrealizza li dik mhix ibbażata fuq il-verità, billi nbiddel dak li nemmen fih, mhux ħankun qed nitlef il-prinċipji tiegħi. Naħseb il-prinċipju bażiku huwa l-onestà, jiġifieri li dan il-proċess isir b'rispett lejn l-onestà u l-integrità, ġifieri. Imma jekk jiena tħalt għal-dialogu illi ngħid isma' dak kollu li nemmen jiena huwa tajjeb u ma jistax jinbidel, mela tidħol xejn fid-dialogu għaliex għal xejn. U nevitaw iż-żewġ estremi minna ħadi l-rasib u seħħita li trid. Minna l-oħra li nkunu naiv u li nkunu pinnuri u li kull opinjoni li nintaqgħu magħha b'daqqa waħda mingħajr sens kritiku naċċettawha bħala l-verità, ġifi daw ma' żewġ estremi. Isu full circle ta' fejn bdejna fir-realtà ta' isek jekk tidħol fid-dialogu fej il-verità tiegħi hija verità u l-verità tiegħek hija verità, kważi tnaqqas l-ispazju għall-inkontru. Ekku, u fil-realtà tista' wkoll li d-dialogu jlaqqani ma' esperjenza differenti. L-esperjenza tiegħi ma tbiddililix jew il-prinċipju u l-verità, imma li nara li ħadd ieħor qed jesperjenza b'mod ieħor tgħinni nkun li ngħader dak li jkun u li nifhem. Forsi xorta l-verità baqgħet għandi naf jekk dak il-ħajt m'hawnx, inut li taqgħod tajli, imma kif qed jaraħu veru. Minħabba deflection tad-daw, issa jraħad dritt. Ġin nifhem is-sitwazzjoni, ħalli ma naqblux imma l-inqas qed nifhem il-persuna. U meta ngħidu li persuna tidħol fi dialogu b'mod sinċir, b'sens kritiku iva ma b'mod sinċir, naħseb xi mod ħa toħroġ mibdula, ma tfissirx bil-fors li l-opinjoni jew il-prinċipju ħa jinbidel, il-prinċipju m'għandu jinbidel qatt fil-fatt bħala prinċipju. Imma jista' jkun li dak li nemmen jiena ħajkun enriched, in a way ma biddilx il-ħsieb tiegħi jew l-opinjoni tiegħi, imma permezz ta' din laqgħa ma' xi ħadd li jaħsibha kompletament differenti minni. Dak li jiena kont nemmen għadni nemmnu imma b'mod differenti, b'mod iktar rik, b'mod iktar varjat, ġifieri multi-dimensional ħan sejjaħlu hekk. Ġifieri hemm bidla, ma mhux bil-fors li għal-opinjoni li u naħseb jiena il-fatt l-iktar importanti huwa r-rispett reċiproku. Ġifieri dana anke meta nagħmlu dialogu m'hemmx għalfejn nikkonvinċu l-xulxin, però tajjeb illi wara li nitilqu aħna xorta nibqgħu nirrispettaw il-xulxin. Ġifieri ħajkun hemm affarijiet li mhux ħanaqblu fuqhom qatt. Anki pereżempju partit politiku, fis-sens jekk il-żewġ partiti jaqblu fuq kollox. Stat totalitarju. Ma jibqax sens li jkun hemm iktar minn partit wieħed. Ġifieri id-differenzi huma importanti wkoll aħna mhux qed ngħidu li kulħadd għandu jiġi jaħseb l-istess, imma li nkunu kapaċi niddialogaw u li narfu l-valur tal-ieħor. Allura l-importanza tar-rispett reċiproku, l-importanza tar-rispett ukoll lejn dak l-opinjoni ta' dik il-persuna li għandha wkoll il-valur tagħha. Ġifieri naħseb jiena dawk il-punti wkoll li rridu nżommu f'moħħna li mhux meta ngħidu ħammorru dialogu f'daqqa waħda jiena ħaninsa kollox u nsir xi ħadd differenti u U li nkunu wkoll daqsxejn umani, ġifieri bid-differenzi tagħna aħna ħobbu nagħmlu għall-Maltin isu naqbdu ma' xulxin ġifieri l-Buċċu l-Irqiegħed, in-Nord u s-Sawt. Li nagħmluha b'mod amikevoli li nkunu light hearted ukoll. Però narfu li meta forsi xi idea tagħna u dialogu tagħna jkun jista' jweġġeħ ħadd ieħor, mekk għandna niefqu, ġifieri nżommu dak ukoll f'moħħna. Ġifieri m'hemmx għalfejn tkun serja żejjed dialogu x'aħna isu qed ngħidu li tkun xi ħaġa. In the everyday encounter f'dak li qed nagħmlu ta' kuljum hu ġifieri jien li naqbad ma' Daniel u ngħidu għall-kummissjoni u l-uffiċċju tiegħi kemm nibatti bekkjaw amikovalment, imma jekk inħoss li jiena stajt qed inweġġew anke mingħajr ma rrid, għandi nkun aware tagħha. Ġifieri u dan jista' jkun ukoll bid-dialogu għax jiena mhux ħankun naf inti x'qed iweġġek jekk inti ma tgħidlix. Eżatt. Jekk aħna nerġgħu nibdew nibnu il-ħitan għax naħseb dak ma nafx. Ovvjament ħanerġgħu mmorru lura għal dak li. Il-Papa waqt il-Presinodu kien qalilna
id-diskutu dialogaw konna kważi 450 zazuħ. Għanna, mintom taqblu fuq kollox, jitkellmu u hekk hemm bżonn jekk ħadd iġġieldu, it's okay. Basta terġgħu tagħmlu l-paċi. U ħafna drabi, u naħseb hemmhekk fejn hija l-problema, meta jinqalgħu affarijiet u aħna minflok niddialogaw nagħlqu l-bibien. Jew kellha niċċensuraw lil nfusna biex nevitaw xi tip ta' konflitt mela ma ngħid xi ħaġa li hija problema wkoll, għax kif qal Daniel jekk jiena ma ngħidlekx li xi ħaġa tiddejjaqni. Il-problema ħad tikber. Il-problema ħad tibqa' mhux billi niċċensura lil nifsi biex forsi ma noħloqx konflitt, imma hemm qiegħda tkun problema. There's an element of bringing, I don't think you mentioned it before, imma you bring yourself into the encounter as well. Ġifieri mhux lakemm ikolli għajnejn miftuħa l-persuna l-oħra, imma jiena rrid inkun autentiku wkoll f'dik il-konverzazzjoni, ġifieri. For it to be real, I have to be authentic. Exactly. Pantomina. Eżatt, it's not just about the other person, but I need to be present as myself as well for it to be Real. True, eżatt. Tipo, of worst, kont tinfittex ngħid, of worst. Semmejna ħafna affarijiet, ħafna minnhom konkreti ta' wkoll, imma issa nagħmlu bihom, fi-sens kieku kellkom tagħmlu summary tal-li għedna sissa, jew hekk tagħtu kind of action points skont fuq di konverzazzjoni, xi jkunu. Kif ħadd inbidlilna ħajjisna wara li aħna kellna di konverzazzjoni bażikament? Jien għandi hekk żewġ eżempji konkreti, għax nista' nagħmel jien id-dar, ġifieri sempliċi. Di għamil ħabib tiegħi, ġifieri jekk għall-argument jaqra gazzetta, ifittex gazzetta b'opinjoni differenti. U jipprova jagħmilha fil-darba fil-ġimgħa. Biex jieħu l-esperjenza ta' kif jaraw persuni oħra l-gazzetti. U din inħobb nagħmilha jiena kunu fit-triq. Ġifieri mur iltaqa' man-nies fit-triq, imxi passiġġata fil-raħal tiegħek. Tibda tinduna tara l-istess karatteri jiena kemm dorri, ġifieri niftakar nil-mosta, naf ċertu postijiet ħajkun hemm dak il-persuna bil-qeda fuq il-bank, u l-tajt hello u hekk. Jiena li nużaw il-karozza biss mid-dar sa dar sa ħanut, hekk li kieku neħdu ġiex passi u naraw lin-nies u actually ngħidu hello dak li jkun. Mhumiex ħajbidlu jew joħolqu, imma nibdew nitalmu kif nibdew daw l-encounters bil-mod. Għax illum hello, għadha kif int, u pitada qed niddiskutu xi ħaġa light u ta' wara serja. Forsi xi ħaġa li nżid jiena anki semmejna iż-żgħażagħ ħafna jużaw is-social media, eċċetera. Forsi xi ħaġa li nistgħu nagħmlu, pereżempju meta naraw xi ħaġa fuq is-social media, xi ħaġa li tassew ma naqblux magħha. Isu nieħdu ftit ħin, mhux naqbdu nippostjaw, nixxerjaw, nikkummentaw b'aggressività, nieħdu ftit ħin u ngħidu imma din x'inhi għal xiex qed taffettwani b'dan il-mod. U nipprova I go against the grain, ġifieri nipprova nibni relazzjoni b'xi mod ma' xi ħadd li huwa pereżempju jiena fil-politika, pereżempju jiena minn partit A u dawn qed jgħidu kontra dan il-partit, nipprova nibni relazzjoni ma' xi ħadd li jgħinni I go over dik l-image, ġifieri illi nkun nista' jiena nara l-umani, il-persuna, mhux just din il-label. Jien naħseb milli għadna llum ħaġa li I struggle with it, ġifieri ma kien semmejt ma tużax Google Maps pereżempju, jiena persuna li għavalli vera nħobb in-nies, insib nifsi ħafna nevithom, ġifieri jekk nista' nsib il-nordna minn fuq il-mobile minn flok insaqs il-persuna nagħmilha. U naħseb dik qisu li avvalja tieħu aktar effort eżatt. Kind of I spend that extra energy to see the person, to look for the person and say good morning, to say hello. U kif attinti Daniel, tara l-umanità ta' dawk ta' madwarek, ġifieri without isni wasalt fil-pass tiegħek li noħroġ aktar mis-soltu, imma kind of dawk fl-affarijiet li diġà qed nagħmel, jekk hux qed napprezza l-umanità ta' dawk li
li nibda napprezza l-ammonanza ta' dawk in-nies li niltaqa' magħhom. Jien m'għandix xinżid ma' dak li jettu, forsi ħan nipprova nieħu suġġeriment ta' Ben li naqra ktieb ta' xi ħadd li propju. Diffiċli. M'għandix ftit naqra ktieb tiegħu jew tagħha, dik nipprova nagħmilha dis-sena. dan l-exmin. Eżatt, dan iż-żmien. U naħseb to give people the benefit of the doubt. Jisu din nirrepeti ta' mhux inkunu naiv u mhux jisu li naqblu b'mod artifiċjali. Is-sens kritiku huwa importantissimu. Kif edna biex ma nkunux superficiali u artifiċjali. Imma to give people the benefit of the doubt, ġifieri kif qal Daniel, jekk hemm xi ħadd li jgħidli xi ħaġa li jew naqra xi artiklu u jiena istintivament ngħid assolutament da ma jafx x'inhu jgħid jew nagħmel dak l-isforz intern li to give people the benefit of the doubt. Nirrepeti, jista' jkun li wara li nitkellem, wara li nisma', wara li naqra ngħid xorta ma naqbilx. Imma at least the first step is not to shut people out, because that's what we're doing. The opposite is to give them the benefit of the doubt. Intuhom ċans. Mbagħad ħalli li nirrepeti xorta we agree to disagree, but the starting point is that of giving people a chance. U naħseb da jisu l-ispiritu wara dal-affarijiet huwa dak li rridu nġorru f'dal komplement tas-serje, ġifieri li napprezzaw l-opinjoni differenti, imma wkoll napprezzaw li hemm there's a space in between to meet. Wasalna l-aħħar. Ben, Daniel, thank you ħafna li kontu magħna għal din l-ewwel konverzazzjoni. Aħna fadlilna seb oħra, ġifieri ngħidlek thank you fl-aħħar. U niddejqu naraw Però nistieden ukoll jiena lil kull min forsi ħajkun qed jara dan il-podcast jisma' li fil-gruppi, fil-parroċċi, fil-postijiet ta' xogħol fl-iskejjel jibdew da dialogi. Aħna qbadna tema tal-polarizzazzjoni ta' dialogu, jiddiskutu flimkien, ma jibbiżawx, ma jaqblux. L-importanti li ħaners u lej xulxin, ġifieri jkun hemm dik l-umiltà, il-paċenzja. Imma l-diskussjoni ma semmejniex il-paċenzja. Paċenzja, dik hija element essenzjali. Number 4. Li di titkompla. Ġifieri tajjeb li rajtu, tajjeb li smajtu wasalzaw ġifieri sija diskussjoni, imma li nkomplu. Ġifieri li nħorġu minn hawn u għamilna xi ħaġa żgħira li naqbdu waħda u nagħmluha. Thank you. See you next time, maybe. Iva.